L-impiegati part-time tal midja tal-Partit Nazjonalista irċevew itra ta' tkeċċija. f itra mibawta mill media Link Communications intqal li dawn il-ħaddiema se jirċivu itra ta' terminazzjoni tal-impjieg mill-korporazzjoni għax-xogħol u taħriġ. Fl-itra il-ħaddiema ġew informati li huma se jitkeċċew mhux minħabba l-kwalità tas-servizz li taw iżda bħala parti mir-istrutturar tal-kumpanija Fistess waqt se jkunem bdil dwar kif jitħarsu l-kontributur tal-kumpanija u dan bil kumpanija se tibda titlob irċevuta minant il-kontributur u mux jitħarsu bħala paga. Waqt l -l li l-kumpanija avżat li ħlas pendenti se jihduħ qabel ma jispiċaw mill impieg fil-ġemat li ġejjin, bossa impiegati għalu l one News li jinsabu inkwetati li mux se jitħarsu ekkif anqas l-impiegati full-time ma tant li jemmin ilu xarejn ma jitħallas. L-ittra temmet tejt li l-Media Communications Communications tiringrazzja l-impiegati ta' xoll li għamlu u tal li femmu sitwazzjoni situazzjoni Min barra din l-ittra ta' terminazzjoni fl jim tkeċew numru ta' impiegati mill-istamperija Indipendenza. Dawn it-tkeċijiet saru 12 ġurnata biss wara li s-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazjonalista Chris Said, kien għalit keċċijiet tal-ħaddima se jkunu l-axħar pas li se Il-problemi finanzjarji fiħdan il-Partit Nazjonalista il om li ġew pubbliċi sa minn wara telfa tal-elezzjoni ta' Marzu id-djun tal-Partit Nazjonalista jammontaw għal miljoni ta' euro.